Il-protesta organizzata mill-Front Ħarsin ODZ attirat lejha nies minn kull sfera tal-ħajja, il-kol b'messaġġ wieħed favur il-protezzjoni tal-ambjent. Protesta li jaqdet flimkien membri mill-partiti politiċi differenti. Il-messaġġ tal-Front Ħarsin ODZ huwa wieħed ċar u sempliċi, l-ODZ ma jintmiss, din hija art pubblika, l-art pubblika ma jistax jingħata lil privat fuq kapriċċ. Is-soċjetà ċivili fajta waħda qed tajt lil mexxejja preżenti u futuri illi Malta u Għawdex l-istat tagħha illum huwa tali illi ma nistgħux nibqgħu nibnu fuq ODZ, fuq art li hija mnedija biex ma tkunx żviluppata. Nittamaw li issa l-Prim Ministru jisma' dak li qed jgħidlu l-poplu, mhux għall-interess partiġjan imma għall-interess tal-pajjiż. Filwaqt li l-maġġoranza tal-folla tkellmu dwar il-proġett tal-Università minn investituri tal-Ġordan fiż-Żonqor, oħrajn tkellmu dwar proposta ta' shooting range fil-Mosta. Din hija pjanata li tuża biċċa art kbira daqs 14 il-football ground. Mhux ħafna nies jirrealizzaw kemm kbira l-art illi se tittieħed u li mhux se tibqa' ODZ. Illum qegħdin hawn biex nesprimu li din aħna ma naqblux magħha. Nixtieq nappella ħafna l-awtoritajiet biex jisimgħu leħen ħafna nies li qed jgħidu isma' ma nixtiequx li l-proġett ta' shooting range fil-Mosta issir kif ukoll biex ma ssirx fuq art li jew DZ. L-ambjentalista Alan Dejdun spjega s-sodisfazzjon li fl-aħħar il-poplu qed jaqbes għall-ambjent. Tibqa' emozjonat għax ili niġi daw il-protesti snin wara snin qatt ma ngħid follek. Billi sa biddilna l-belt żbajnija ħadra llum, l-aħdar il-kulur ovvjament tal-ambjent, naħseb li dal-momentum għandu jinżamm, nispera li ma jaqafx kollox u nibqgħu nuru l-ambjent lill politikanti nurhom l-ambjent verament huwa importanti għalina ċittadini. Tkellimna wkoll ma' wħud miċ-ċittadini komuni preżenti. Aħna qegħdin hawn għax wara dawn hemm sensiela ta' proġetti oħra lesti jekk mhux għal ODZ għal open spaces fejn saħna s'issa nistgħu ingawdu u li se jingħalqu għalina. L-ambjent huwa tagħna u ma rridux jinqered jekk jista' jkun. Fil-kummenti tiegħu wieħed mill-membri tal-Front Ħarsin ODZ, Michael Briguglio, tkellem dwar kif kombinazzjoni il-bieraħ ħarġet vacancy għal direttur tad-Direttorat tal-Ambjent. F'dal pajjiż hawn kombinazzjonijiet biex jittieħdu bis-serjetà. Matthew Mamo għal Net News.